it-tradizzjoni tal-ħobż tmur lura sa minn żmien il-kavallieri. F'din il-belt, magħrufa bħala ħal Fornaro, minn dejjem kien hemm ammont kbir ta' fran, sena li għadha tħaddem sal-lum għad taqrima. F'ħal-Qormi il-preparamenti biex jaħmu l-akbar ħobża fid-dinja bħalissa għaddejjin fl-aqwa tagħhom. Għal din l-attività, George Galdes bena forn kbir li kapaċi jaħmi ħobża b'diametru ta' kważi 10 piedi. Tirrikjedi ħafna xogħol għaddejjin ħafna bħala preparamenti, fil-fatt hemm ħafna nies involuti. Ironikament, kull min ħadem fil-ħobża u fil-forn kollha jisimhom George, kemm ix-xogħol tal-ħadid, kemm ix-xogħol tal-ħobża u anki ix-xogħol tal-forn. Nhar is-7 ta' Mejju l-qriema ser jippruvaw jiksru ir-rekordinji. Dal-avveniment li għalih mistenni attendu ħafna nies ser ikun qed isir bħala parti mill-Festa tar-Rebbija li ta' kull sena jittella f'ħal-Qormi. Il-Festa tar-Rebbija ser tkun imżewqa blana, bl-inbit u teatru dwar din is-snajja tradizzjonali. Din l-attività ser tkun qed tittella bil-għajnuna tal-Kumitat Festi Esterni San George Martri u l-Kunsill Lokali ta' ħal-Qormi.